Chris Cardona mhuwiex il-fuq mill-liġi. Dikjarazzjoni ċara mid-Deputat Prim Ministru Chris Fearne meta kien mistoqsi jekk iħossux komdu li Chris Cardona jibqa' Deputy Leader tal-Partit Laburista. Dan fid-dawl tal-fatt li jismu feċ diversi drabi waqt ix-xhieda tal-kumpilazzjoni tal-evidenza marbuta mal-każ tal-omiċidju ta' Daphne Caruana Galizja. Allegazzjonijiet li qed jitqiesu bħala xokkanti b'Cardona jiġħadhom kategorikament u jgħid li qed isir frame-up fuqu. Rigward Chris Cardona bħalma taf inti mhuwiex il-fuq mill-liġi bħal klibda persuna ġewwa Malta u għawdex, però bħal kull persuna ġewwa Malta għawdex ukoll għandu dritt li jkun hemm proċess ġudizzjarju illi jasal fit-tmiemu. Jiena m'għandi ebda dubju illi jiena bħala deputat mexxej u deputat Prim Ministru. Chris Cardona nnifsu u l-partit kollu, il-konsegwenzi ta' kull deċiżjoni illi tittieħed tkunx naħa jew tkun oħra jiġu segwiti minn min għandu jirfaħħu. F'kummenti li tal il-Malta Independent, Chris Cardona mela ċara li mhux se jirriżenja minn Deputy Leader tal-Partit Laburista. Dan ftit tas-sigħat biswar li l-Prim Ministru Robert Abela naqas milli jwieġeb jekk hux se jkun qed jieħu d-deċiżjoni huwa stess li jkeċċih. Ġara darba Cardona qed jirrifjuta li jirriżenja. Abela qal biss li huwa konvint li Chris Cardona se jkun qed jieħu l-aħjar deċiżjoni li hemm bżonn tittieħed fl-interess tal-Partit Laburista. Jiena konvint li Chris Cardona se jieħu deċiżjoni li hija meħtieġa f'dan il-mument wieħed irid jara s-sitwazzjoni kif se tkun qiegħda naturalment evolvi fil-ġranet illi ġejjin. Jidher il-kel tal-Gvern huwa differenti minn persuna għall oħra għaliex meta fir-recordings issemma l-isem tal-eks Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar dan ġie sospiż minn konsulent tal-Gvern b'mod immedjat.